Il-Kap tal-oppozizzjoni Adrian Delia kompla jagħmel tiegħu il-frame-up li sar fuq il-Prim Ministru u qal li l-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma Gidibx dwar il-każ Egrant. Meta kien qed jitkellem dwar l-inkjesta Egrant, Adrian Delia qal li kien il-Prim Ministru li gideb. Dan meta l-inkjesta Egrant ikkonkludiet li saret l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu permezz ta' dokumenti li ġew ikkonfermati li kienu folots. Bidla m'għandniex bżonn bidla issa. Delia għal dan wara li f'Lulju tas-sena l-oħra talab sospensjoni ta' Simon Busuttil mill-Partit Nazzjonalista u qaċtu minn kellim tal-governanza tajba. Dan għax fi kliemu kellu jerfa' responsabilità politika tal-Gidba Egrant u li kien rikeb fuqha. Meta ndirizza lill partitarji nazzjonalisti fl-Isla, Adrian Delia li jinsab fil-mira tal-fazzjoni Busuttil minkejja li qed jagħmel kull ma jista' biex jintoġob magħha, qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux bżonn bidla. Simon Busuttil ma gidibx! Inti gdibt! Adrian Delia ddefenda wkoll lid-deputati nazzjonalisti u qal li ħadd mid-deputati nazzjonalisti huma maħmuġa. Ħadd minn sħabi huwa maħmuġ! Fil-grupp parlamentari hemm id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi li fil-konfront tiegħu hemm diversi rapporti tal-Awditur Ġenerali, fosthom l-iskandlu tal-art tal-Lavinbraw u l-art tal-Fekruna. Hemm ukoll Kristi De Bono u Herman Schiavone li ltaqgħu man-negozjant Jorgen Fenek li qed jiġi akkużat bħala suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Fuq kollox, Adrian Delia nnifsu li għandu allegazzjoni gravi li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġie mill-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li saru minn Defni Karwana Galizja u li baqa' sal-lum jirrifjuta li jitlob investigazzjoni dwarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.